Jien fiduċjuż li flimkien nistgħu nkunu aktar kuraġġużi, nistgħu niftħu aktar opportunitajiet ta' snin li ġejjin għal dan il-qasam tant kruċjali. Lilna se ssibuna magħkom fl-isforzi tagħkom biex ittejbu l-prodott Malti. Flimkien nistgħu nkunu l-bidla. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'diskors li għamel waqt Forum Nazzjonali dwar it-Turiżmu. Tul dan il-forum l-MHRA qalet li l-qasam tal-lukandi u r-ristoranti ifaċċa sfidi kbar fi żmien il-pandemija, sfidi li mistennija jieħdu żmien tagħhom sabiex jinelbu. L-assoċjazzjoni fil-fatt qed tbassar li xi tip ta' normalità fin-numri tat-turiżmu tista' tasal biss 3 snin oħra, mhux qabel l-2024. F'dan l-isfond il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq dwar l-importanza li pajjiżna jiżviluppa policy sostenibbli f'dan il-qasam, policy li ma tkunx ibbażata sempliċiment fuq in-numri, imma fuq aktar sforzi biex pajjiżna jiżviluppa niċeġ ta' valur ola. Din il-proposta fil-fatt kienet parti mill-politika li żviluppa għal dan il-qasam tant kruċjali il-Partit Nazzjonalista. Politika maqsuma fi 3 partijiet. Politika li tħares long term lejn l-10 snin li ġejjin. Politika li tagħti ħafna aktar saħħa lil minnu fl-industrija sabiex ifassal l-istrateġija għat-tisħiħ tas-settur. Kif ukoll policy li tagħti sosten sieħ lil din l-industrija li tul is-snin investit tant u rendit ħafna lura. L-industrija tat-turiżmu u ristoranti kienet l-aktar waħda li ħasset l-impatt tal-pandemija f'pajjiżna, b'terz tal-moratorja mitluba lil banek mill-2019 l-hawn kienu propju minn dan il-qasam.